Il-ħadd filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija żar il-Gażin tal-Partit Nazzjonalista ta' Santa Luċija fejn attenda l-riċeviment tal-bidu tas-sena. U ntlaqa mir-residenti tal-lokalità kif ukoll sab l-okkażjoni jagħti l-awguri għas-sena l-ġdida. Adrian Delija tkellem ma' dawk preżenti dwar diversi suġġetti ta' interess għalihom fosthom dwar il-lokalità tagħhom ta' Santa Luċija. F'diskors tal-okkażjoni il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li d-dar ċentrali tal-partit hija miftuħa l kulħadd u tenna li l-Partit Nazzjonalista se jerġa' jkun il-partit tan-nies. Adrian Delija saħaq li hu se jkun qed jitkellem ma' dawk li ma jaqblux miegħu u mhux jattakkhom. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Aġus u Robert Arrigo, kandidati tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, membri parlamentari, kif ukoll diversi membri ta' kumitati u għaqdiet tal-lokalità ta' Santa Luċija.